Il-problema hija li nies fil-Partit Nazzjonalista li weġġew ħafna mill-elettorat illum għadhom hemmhekk. Stqarr l-eks-kap nazzjonalista Adrian Delija wara li żewġ stħarriġ ippubblikati l-ħadd filgħodu fil-gazzetta It-Torċa u Malta Today urew kif il-Partit Nazzjonalista għadu fl-istess ilma li kien fih fl-elezzjoni ġenerali tal-2017. Barra l-Parlament Delija qal kif l-elettorat ser jibqa' jirrifjuta deputati li fil-passat weġġew lin-nies. Naħseb il-problema hi li l-Partit Nazzjonalista għadu ma werix illi ċerta nies illi kienu weġġaw ħafna mill-elettorat jew blaġir u bl-emil tagħhom warbu ħafna mill-elettorat għadhom hemmhekk u sakemm jibqgħu hemmhekk dak l-elettorat jibqa' jirrifjuta li jivvota l-Partit Nazzjonalista. Dan f'botta ċara kontra persuni prominenti fl-establishment nazzjonalista fosthom Jason Azzopardi, Beppe Fenekadami u Karola Kolina li l-koll qed jiġbdu l-ispak fit-tmexxija tal-partit. Delija kompla jtenni kif l-attitudni arroganti ta' dawn in-nies fil-partit hija l-problema. Hawnhekk innota kif huwa kien ipprova jaġixxi dwar dan, madankollu kien tneħħa minn kap b'numru ta' sfiduċi sabiex imbagħad ġie imbuttat mill-istess establishment Bernard Grech. Dak illi kien naqas illi jagħmel il-Partit Nazzjonalista, dak illi jien kont ħsibt illi kien hemm bżonn illi jinbidel fil-Partit Nazzjonalista, effettivament in-nies qed jaħsbu illi għadu ma sarx għadu ma sarux it-tibdiliet, partikolarment ta' ċerta nies illi jibqgħu l-istess nies illi kellhom l-istess attitudni. Delija tem jgħid kif ir-riżultati tal-aħħar żewġ stħarriġ ikomplu juru kif ma kienx ġust li għall-riżultati ħżiena ta' stħarriġ li kien isir meta hu kien fit-tmexxija spiċċa intwera l-bib ta' barra hu. Dan hekk kif il-Partit Nazzjonalista qed jagħżel li ma jaġixxix biex ineħħi nies li għal snin twal għamlu l-ħsara lill-partit. Stqarr li sakemm dawn jibqgħu hemmhekk, il-problemi jibqgħu wkoll. Ma kienx ġust illi la waħlu fit-tmexxija mhux għax jien personali ta' u laqas jiġifieri in the short run hija attitudni li ilha għaddejja snin minn nies illi baqgħu hemm għal snin u ċertament mhux qed nitkellem għal perjodu tal-passat reċenti u qabel ma ssir dik il-bidla fil-mentalità u fl-attitudni ħajbqa' il-Partit Nazzjonalista bil-problemi.